Il-poplu Malti Wawċi jaffen qiegħed mal-gvern fuq il-bosta riformi li tressqu fl-aħħar xhur. Kliem il-Prim Ministru Robert Abela fl-attività politika fiż-Żejtun fejn għamel referenza għal ħidma sfiqa li qed titwettaq f'bosta oqsma fosthom dak tal-ambjent. Dr. Abela qal li jħossu kburi li meta lanqas għaddiet sena minn meta gvern Laburista ingħata mandat ġdid diġà ngħatat spinta kbira biex pajjiżna jkompli jgawdi minn spazji miftuħa u ħodor. L-ewwel fażi biex tiġi implementata l-akbar weda elettorali tal-Partit Laburista dik li jiġu investiti 700 miljun euro fil-qasam ambjentali hija lesta, kif it-tnejn li għadda twaqfet l-Aġenzija Project Green li se tieħu ħsieb dawn il-proġetti. It-tieni fażi hija l-konsultazzjoni mal-komunità. U għalhekk issa li nidħlu fit-tieni fażi ta' dan l-eżerċizzju dak mal-komunitajiet li kull komunità tidentifika x'inhuma l-aktar proġetti illi huma meħtieġa fil-lokalitajiet diversi huma proġetti li se tkun qed tgawdi minnhom komunità huma proġetti fejn minn spazji mitluqa se nagħmlu riġenerazzjoni u nagħtuhom ħajja ġdida, spazji fejn illum huma dominati mill-vetturi mit-traffiku illi se nagħtuhom lin-nies, spazji li ħodor u miftuħa li llum ma jeżistux u li rridu noħolquhom għall-ewwel darba. Ma naqas li hawnhekk il-Prim Ministru jsemmi proġetti ambjentali oħra bħal dak li se jsir f'Witilajn fejn minflok l-impjant tal-iskart ta' Sant'Antnin se jkun hemm spazju aħdar għal kulħadd, weda li se tkun twettqet sal-aħħar tal-leġislatura. Riforma oħra li għamel referenza li għal-ħadd filgħodu hija dik li se tagħti protezzjoni lit-tabib u l-mara f'każ ta' komplikazzjonijiet waqt itqala li jpoġġula ħajjitha f'periklu jew saħħitha f'riskju gravi. Hawnhekk għal darb'oħra il-Prim Ministru kien ċar. L-emenda finali tkun waħda mbagħad li tirrifletti fiha il-prinċipji ewlenin dawk tal-ħarsien tal-omm, dak tal-ħarsien tat-tobba, dak tal-ħarsien tal-ħajja għaliex din tibqa' wkoll emenda li hija mnebħa mill-ħarsien tal-ħajja mhux kif qiegħed jipprova ipoġġiha ħadd ieħor għax insaqsi wkoll hawn xi ħadd minnha illi huwa ġenitur illi jrid illi t-tifla tiegħu waqt qala illi sfortunatament tmur ħażin li jrid illi il-ħajja jew is-saħħa tat-tifla tiegħu tintilef għaliex għandna nuqqas fil-liġijiet tagħna. Meta l-kura medika tista' ssalva l-ħajja ta' bintek, dik il-kura ma tistax tingħata x'għandek il-liġijiet li ma jagħtux dak il-komfort. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern Laburista mmexxi minnu ma jinjora r-realtajiet ta' ħadd u li dejjem emmen f'soċjetà ġusta.